Is-sibt flaxxija tresqu l-qorti Brian Cini ta' 28 sena minn Rabat Għawdex u Joe Zara ta' 28 sena minn San Ġiljan brabta mal-mewt ta' Mario Gallia ta' 42 sena. Quddiem il-Maġistrat Joseph Apa Bologna żewġ żgħażagħ kienu akkużati li biħsieb ikkawżaw il-qtil ta' Gallia u li kisru l-paċi pubblika fost oħrajn. L-imputati wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġuba kontrihom. Id-difiża ma talbitx libertà proviżorja m'għamlet diversi talbiet fil-qorti li l-istorja medika tal-vittma kemm tal-Isptar San Luqa u ta' Mater Dei titpoġġa fil-kustodja tal-qorti li jsiru eżamijiet tossikoloġiċi tal-vittma u li jsir eżami fiżiku tal-imputati għal ġrieħi li setgħu ġarbu. Id-difiża talbet ukoll biex kemm minħabba l-kondotta nadifa tagħhom kif ukoll minħabba l-istat ta' konfużjoni li jinsabu fih, l-imputati jiġu eżaminati minn psikjatra biex jintbagħtu l-Forensic Unit fih dan l-Isptar Monte Carmeli. L-Ispettur Kitarno qal li diġà ttieħdu kampjuni mill-vittma l-testijiet tossikoloġiċi u li diġà sar eżami fiżiku tal-imputati. Il-qorti awtorizzat lill-espert forensiku Mario Scerri biex jeleva l-istorja medika kollha tal-vittma Mario Gallia. Il-qorti laqgħet ukoll it-talba l-psikjatra u nnominat lil Dr. Anton Grek biex jeżamina lill-imputati. Il-każ ġie differit għal ġimgħa 17 ta' Awwissu. L-avukati Michael Xrieħa, Giannella De Marco u Gianluca Caruana Karin qed jidhru għall-imputati. Sa dan it-tant is-sibt filgħodu l-awtopsja kellha taqta' dubju dwar jekk Mario Gallia li tilef ħajtu f'Paċeville mitx minħabba x-xeba li qala miż-żewġ tirġiel jew jekk mitx wara li taffeċ minn taxi. Iżda l-awtopsja ġiet sospiża proprju minħabba ċirkostanzi delikati tal-każ. Ġie deċiż li l-ewwel isiru aktar verifikazzjonijiet permezz ta' testijiet forensiċi li se jsiru nhar it-tlieta li ġej. L-eżamijiet forensiċi li qed jitmexxew mit-tabib forensiku Mario Scerri se jistabbilixxu jekk il-feriti gravi li nstabu fuq rasu partijiet oħra ta' ġisem Mario Gallia setgħu x'kienu l-kawża tal-mewt qabel jew wara li taffeċ mit-taxi.